Inselmilkom. Illum is-Sibt 30 ta' Jannar nilqawkom għal Quddisa Rożarju immexxija minn Don Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif Ġesu isikket it-tempesta u lid-dixxipli jistaqsihom għaliex qed tibżgħu. Mela m'għandkomx fidi? Mulej, ejn inserraħ fuqek u nafda fl-għajnuna tiegħek f'kull ċirkostanza tal-ħajja, speċjalment fil-mumenti ta' prova. Inti Verġni Marija isek kolonna tan-nar mixja qoddim il-poplu fid-deżert lejlu nar biex turih it-triq. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ninaqdu flimkien bħala komunità qudiem Alla biex nirringrazzjaw il-Mulej għal kif waqaf magħna matul dawn il-ġranet, imma wkoll biex nitolbuh biex fost il-ħafna taqlib li nkunu għaddejjin minnu, is-sigurtà tagħna tkun fih u jiftħilna it-triq li jixtieq u għal-ġid għalina. Flimkien ejjew ukoll narfu li għandna bżonn il-ħniena ta' Alla u nilqgħu bil-ferħ il-maħfra tiegħu. Int li seħibt lil Verġni Marija fit-tiġrib kollu tal-passjoni tiegħek, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti li minn fuq is-salib tajtna lil ommok biex tkun omna wkoll Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int li rid li ommok Marija tkun it-triq li twassal il-midinbin ħbiberija mill-ġdid miegħek, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħen għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu u Alla ta' dejjem li tista' kollox inti tajt lil Verġni Marija l-Om glorjuża ta' Kristu biex tkun ta' ħarsien għal dawk kollha li jitolbuha. Għatina li bit-talb tagħha aħna wkoll qawwijin fil-fidi, sħaħ fit-tama u dejjem imħeġġa bl-imħabba b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-littra lil-Lut. Ħuti. Il-fidi hija pedament tal-ħwejjeġ li għandna nittamaw. Hija l-prova tal-ħwejjeġ li ma narawx. In-nies tal-imoddi oġbu lil Alla sewwa sew għax kellhom il-fidi. Kienet il-fidi li ġeret lil Abram jobdi is-sejħa ta' Alla meta dan qallu biex imur fart li kien se jagħtih bwirt u telaq bla ma kien jaf fejn sejjer. Kienet il-fidi li ġelitu jammar fl-art imweda, qisu barrani f'art barranija u jgħix taħt it-tinet flimkien ma' Iżak u Ġakob li kienu werrieta miegħu tal-istess weda, għax hu kien iħares il-quddiem lejn il-belt mimlija fis-sod li l-imgħallem u l-bennej tagħha huwa Alla. Kienet ukoll il-fidi li biha Sara mara imdaħla fi żmien setet titqal għax hija għarfet li ta' kelmtu kien dak li għamlilha l-weda. Kien għalhekk li minn bniedem wieħed li kien tista' tgħid mejjed twildu nies bil-kotra daqs il-kwiekeb tas-sema u daqs ir-ramel ta' xatt il-baħar li ħadd ma jista' jgħoddu. Kollha bil-fidi mietu dawn in-nies. Kien għadhom ma ħadux dak li kien imwiet, iżda huma rawh mill-bogħod u sellmulu waqt li jarfu li huma kienu barranin u orba tal-art. Ta' bilħaq, dawk li kienu jitkellmu b'dan il-mod juru ċar li huma qegħdin ifittxu pajjiż għalihom. Li kieku kellhom fi ħsiebhom il-pajjiż li minnu kienu ħarġu, kellhom żmien biżżejjed biex jerġgħu lura fih.
Imma issa huma jixtiequ pajjiż aħjar, jiġifieri dak tas-sema. U għalhekk li Alla ma jistmelx jissejjaħ Alla tagħhom għax hu ħejja belt għalihom. Kienet il-fidi li ġelet lil Abraham joffri lil Iżak meta Alla ġarbu u kien se joffri lil ibnu l-waħdini sewwa sew dak li kien ħalwediet u li Alla kien qallu minn Iżak int għad ikollok nisel. Huwa fehm li Alla kellu s-seta saħansitra li jqajjem mill-mewt u fis-sens ta' tixbieħa ħadu ta' bilħaq lura mill-mewt. Il-kelma tal-mulej inroddu ħar lil Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi il-poplu tiegħu. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għad-dej tiegħu bħalma wiegħed fl-imoddi b'fom il-profeti għad-disin tiegħu flimkien imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. U jsalvana mill-edewwa tagħna u mill-idejn daw kollha li joboduna, b'hekk juri l-ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt għad-dis tiegħu. Flimkien imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. U jiftakar fil-ħalfa li ħalef lil Abraham missierna li jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha. Flimkien imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għax ġie jżur u jifdi lill-poplu tiegħu. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. Dakinhar kien sar fil-għaxija Ġesu qal lid-dixxipli ejjew naqsmu għax-xatt ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dgħajsa u marru miegħu dgħajjes oħra. U qam riefnu kbir. U l-mewġ beda tila l-ġod-dgħajsa hekk li kienet ġa bdiet timtela bl-ilma u kien fil-poppa, rieqet fuq imħadda. Qajmuh u qalulu Mallem dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu. Bagħad qam, ordna lir-riħ u qal lill-baħar iskot biżżejjed. U r-riħ waqaf u waqgħet kalma kbira. U qalilhom dal-biża' kollu għaliex mela ma għandkomx fidi. U qabadhom biża' kbir u bdew jgħidu lil xulxin dan minnu mela biex saħansitra r-riħ u l-baħar jissimgħu minnu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Jiġu momenti fil-ħajja fejn naraw jisu kollox se jitkisser. Jiġu momenti anke fil-ħajja personali tagħna jew fil-moment forsi tal-karriera ta' dak li nkunu għaddejjin minnu fil-familja tagħna stess. Li tiġi f'punt jisu kollox se jisfaxxa fix-xejn, forsi xi falliment. Jista' jkun anke dnub personali li imbagħad inkun ħanaqta' qalbi minn kollox. Hekk it-tempesta nirrelataw magħha aħna. Anka s-sentenza li jgħidu d-dixxipli
Muallem, dan qisu mhux xejn għalik li aħna se nintilfu, U hekk inħossuna li ħajintilef kollox, jitkisser kollox, ma jibqa' xejn. Jista' jkun ukoll quddiem dak li għaddejjem minnu, jista' jkun quddiem il-mart, jista' jkun quddiem ir-realtà tal-mewt. Hekk mistoqsijiet li huma impenjattivi ħafna u jolqtuna fil-fond. Hekk x'jgħidilna dal-Vanġelu? Jgħidilna Ġesu rieqed fil-poppa. Forsi għal-bidu għandna dal-kontrast li jidher hekk qawwi ħafna, hekk minn naħa għandek dik it-tempesta qawwija, id-dixxipli li mimlijin bil-biża u jgħidu jisu int ma jimpurtakx, u fejn qiegħed Ġesu? Fil-poppa. Hekk interessanti n-nota li hekk jagħmel il-Papa meta għamel riflessjoni fuq dan it-test li mbagħad jgħidulna li jekk wkoll minnu midħla tal-baħar li l-poppa huwa l-ewwel post li kieku jereq. Kif mid-dajsa sħiħa l-ewwel post kieku li jereq ma li jidħol l-ilma imbagħad huwa dan il-post. Hekk lil Ġesu nsibuh f'dak il-post. Fl-iktar post fejn aħna nħossu li jisfaxxa kollox, fejn it-teddida tal-ħażin jipprova jeqridna, lil Ġesu nsibuh hemm. U hemmhekk li juri lilu nnifsu bħala Alla dak li hu, dak li bih il-ħajja is-seħħ teżisti, juri lilu nnifsu f'dak il-mument li l-iktar aħna naħsbu li ħajisfaxxa kollox. U għalhekk huwa Vanġelu, huwa aħbar it-tajba għaliex Ġesu juri lilu nnifsu bħala Alla f'dak il-post fejn it-tempesta tkun qed thedded li tiblana. U għalhekk imbagħad jagħmel il-pass ieħor Ġesu li wara li isikket il-baħar, diġà rajnieh hekk fil-Vanġelu ta' qabel, ftit qabel dan, li Ġesu jekk jiltaqa' ma' dak ir-raġel imħabbat minn spiritu ħażin li jipprova jkissru, Ġesu jgħidlu iskot, oħroġ minnu. Hawnhekk jgħid iskot biżżejjed, jagħti limitu. Hemm limitu għal dak li jipprova jkisser lil bniedem. L-aħħar kelma mhijiex tat-tempesta, mhijiex tal-ħażen, imma l-aħħar kelma hija l-kelma ta' Alla u hija kelma li ssalva. Hija kelma li ssalva. U għalhekk taqa' dik il-kalma. Il-kalma li hemm fil-qalb ta' Ġesu li qatt ma titneħħa li kapaċi jorqod fit-tempesta mbagħad jgħaddi għalilna. Mhux għax jisparixxu d-diffikultajiet, imma għaliex narfu li hemm preżenza ta' Alla li huwa li jagħti l-ħajja, huwa s-sitt tal-ħajja. U qatt ma ħajkun hemm kelma oħra iktar qawwija minn tiegħu. U għalhekk imbagħad idur lejna hekk jgħidilna fejn hemm il-biża' daħħal il-fidi. Fidi li hija fiduċja f'dak li qiegħed miegħek fid-dajsa, f'dak li hija fix-xatt ieħor fejn hu u li hu qalilna ejja mmorru għax-xatt ieħor. Hekk l-ewwel qari huwa ħafna qawwi fuq dan l-aspett li hekk nies bħal Abraham, bħal Martu Sara li hekk il-fiduċja tagħhom kienet fil-kelma li Alla qalilhom mhuwiex fuq dak li raw immedjatament qudiemhom. Abraham ma rajiex l-art, ma jafx ħadd toffri, imma jimxi. Għax jafdah lil Alla, għax jafdah. Aħna wkoll hemm xatt ieħor li ħammurru lejh, li huwa x-xatt tal-ħajja li ma tispiċċax. U li Ġesu fetaħa dik it-triq, għadda qabilna u jassigurana li mhux se tispiċċa fix-xejn. Ħajjitna maħluqa b'mod sabiħ mhijiex biex tintrema. Ekku dik jgħinna ngħixu l-preżent imbagħad għaliex meta ngħix mhux mill-biża' ma mill-fiduċja f'Alla, ma ngħix bir-rassenjazzjoni m'hemmx tagħmel nistennew naraw. Qisu dik twassalna l-telqa l-passività. Laqqas u iva forsi jiġi xi darba żmien tajjeb li jisraq li wkoll l-enerġija, r-responsabilità, t-talenti tiegħi. Imma li l-mulej jagħtina mbagħad dik il-qawwa biex ngħid illum x'inhu t-tajjeb li nista' nagħmel biex nibni d-dinja sabiħa li ħajtini Alla. X'inhu li nista' nagħmel? Hija r-responsabilità, hija l-umanità tiegħi, hija t-tajjeb li nista' niżra fil-ġurnata tal-lum. Għada ma nafx eżatt se jkun u ma nafx fejn se jwassalni Alla, imma żgur li huwa post sabiħ huwa il-post tal-ħajja. U imma jien naħdem miegħu illum. Fil-limitazzjonijiet tiegħi hemm xi ħaġa x'nista' nagħmel. Hekk għalhekk
Nagħlaq bil-kliem li għalinna il-Papa anke f'riflessjoni għal dak żmien li għaddejjin minnu, immarkat minn tempesta qawwija, jgħidilna il-Papa irrealizzajna li qegħdin fuq l-istess dgħajsa, il-koll fraġli, il-koll mifxula, ma fl-istess ħin il-koll importanti u bżonjużi. Il-koll imsejħa naqtfu fl-imkien. Il-koll bżonn li nitfarġu minn xulxin. Kollha qegħdin fuq din id-dgħajsa. Tolbu l-Mulej jekk jeħlisna mill-biża', jimlina bil-fiduċja fih u jurina kif infarġu u naqtfu fl-imkien. Għad-disċipli morru quddiem Ġesu li jkun jgħidulu għejnna fit-tempesti tal-ħajja nitolbu għall-Knisja kollha sabiex fejn hemm il-biża' li tkun qiegħda taħkem tibqa' tiżra l-fidi u l-fiduċja f'Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-istudenti u għall-għalliema għal tant ħidma li jsiru fl-iskejjel tagħna fl-edukazzjoni, tolbu b'mod speċjali għal dawk li bħalissa għandhom l-eżamijiet biex il-Mulej ikun magħhom u joħroġ il-ġid li jixtieq għal kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Papa jistedinna biex aħna nwiżnu lil xulxin. Hekk jew f'dan il-mument nitolbu għal xulxin. Hekk il-ġenituri u l-oliet, in-nanniet u n-neputijiet. Hekk tant nies li aħna naħdmu fl-imkien. Hekk forsi dawk li qegħdin jirċievu xi kura fl-isptar jew f'dar tal-anzjani u dawk li qegħdin jagħtu s-servizz jew nitolbu għal xulxin wieħed għal ieħor waħda għall oħra. Hekk jew nitolbu wkoll għal dawk li forsi jinsabu waħedhom li jaħsbu li hemm ħadd jaħseb għalihom. Jew nitolbu għal xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Xira wkoll nitolbu għal Kevin, Papa Ġorkopolo li normalment f'kull qudiesa jakkompanjana bit-talba ta' tqarbin li llum jagħlaq sninu li huwa wkoll responsabbli għall-midja tal-Knisja biex il-Mulej ikompli jbierek lilu u l-ħidma tiegħu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ilqa' nitolbuk Mulej dawn it-talbiet u talbiet oħrajn li hemm f'qalbna u kompli mlina bil-fiduċja fik inti li tgħix wis-sal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej Missier Qaddis inti iddawwa lil fema tagħna bid-dawl tal-fidi. Għamel l-offerti li ġibnielek u t-talb li qed nagħmlulek bl-interċessjoni tal-om ħelwa tal-feddej iżommuna sħaħ fil-fidi u ħerqana fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżuħħar lil Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew Missier Qaddis tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr għal tant eġubijiet ta' mħabba u ta' grazzja
li fil-ħnina tiegħek għamilt mal-Verġni Mqazza Marija. Iġiet meħlusa mit-teba ta' dnub tan-nisel u ġisimha ma rax it-taħsir tal-qabar. Biex bubita bla mittifsa saret il-kamra ta' ġmiel li ma bħalu, li minna ħareġ Kristu biex ikun dawl għal ġnus u għarus tal-Knisja. Minħabba bina kisbet glorja kbira u tiddi għall-insara bħala dawl ta' tama u ħarsin fil-fidi. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla jeda ntennu lill-kobor tiegħek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdussija għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs ratti l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: Ħudu xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Għanu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqada fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħudna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek u ħen għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal awliet maħbuba tal-missier ejjew nitolbu flimkien, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Qatt jaslimu l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Tolbu u Alla inti b'ħafna modi tkun mal-Knisja tiegħek. Aħna nroddulek ħajra tqarbina li għamilna fiċ-ċokon tagħna tolbuk biex imwettqin bil-ħarsien tal-Verġni Marija nożżu l-preċetti tal-fidi fid-dinja biex jistħoqilna naslu ħanaraw is-sebħ tiegħek fis-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajl lill-Alla.
Isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat talb tana ħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri li inti jomna li kismat talb tana dak li twilet għalina u rrit ikun iben tiegħek bħalna. Oġu sutijie jaffrinna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-fer, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun Om Alla. Irna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum għafrina d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Irna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Irna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Irna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Sirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-Verġina slima lik Sultana Om tal-ħnina ħajja ħlewwa tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmu. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Palina Qaddisa Omm Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. kont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikull li trid int kif is-semek hawn fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen.
Tanija tal-Madonna, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missir Eterna Alla, ħenna lina, Benalla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, Maqazza Marija, itlob għalina, Maqazzom Alla, itlob għalina, Maqazza xebba ta' xbejbiet, itlob Om għalina, ta' Kristu, itlob Om għalina, il-Knisja, itlob Om għalina, tal-ħnina, itlob Om għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob Om għalina, muxebba, itlob Om għalina, it-tama, itlob Om għalina, li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, ward torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob bib għalina, tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-murda, itlob ken għalina, tal-midinbin, itlob farax għalina, tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa tal-Alla fil-qiegħ tal-infern, lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp, slima għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlana l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla lina. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Nfaħru lil Alla flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-altar, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada, il-ħadd fid-9:30 ta' filgħodu, l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Knisja ta' Santa Katarina fiż-Żejtun magħrufa bħala il-Knisja ta' San Girgor. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Il-kumplament tal-għodwa tajba.